Fix-xahar ta' Settembru pajjiżna kellu l-aqwa livell ta' fiduċja ekonomika minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn stħarriġ li jsir ta' kull xahar mill-Kummissjoni Ewropea fost in-negozji u l-konsumaturi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, l-indiċi tas-sentiment ekonomiku f'pajjiżna kien stmat li jilħaq il-valur ta' 120 jew 20% aqwa mill-medja storika tas-sentiment osservat. Dan fl-istess ħin li madwar l-Ewropa il-fiduċja hi 7% inqas mill-medja storika li jfisser li waqt li f'pajjiżna in-negozju u l-familja jħossuhom aktar fiduċjużi, pajjiżi oħrajn qed jirrenja l-pessimizmu. Jirriżulta li s-sentiment ekonomiku f'pajjiżna kien l-aqwa li qatt ġie osservat minn l-Kummissjoni Ewropea bdiet tagħmel dan l-istħarriġ f'pajjiżna. Qabel ir-riżultat qawwi miksub dan ix-xahar, is-sentiment ekonomiku kien inħass l-aħjar f'Diċembru tal-2017 imma dakinhar kien 2% inqas mir-rekord preżenti. L-għafsa tal-prezzijiet għoljin tal-enerġija u l-fuel madwar l-Ewropa qed ixekklu l-prospetti ekonomiċi ta' diversi kumpaniji u jżommu l-familji billi jkollhom riżorsi biex jonfqu flushom fejn iridu. Maġġoranza ta' kważi nofs il-familji intervistati madwar l-Unjoni Ewropea sostnew li l-qagħda ekonomika marret allar fl-aħħar sena u maġġoranza ta' kważi terz xorta jemmnu li matul is-sena d-dieħla l-ekonomija ta' pajjiżhom se tmur anki jar. Il-familji Ewropej qed jistennew li l-qatt ikompli jerfa' rasu filwaqt li l-prezzijiet ikomplu jitilgħu. Minkejja li l-maġġoranza ta' aktar minn 40% tal-familji diġà kellhom inaqsu l-konsum tagħhom fl-aħħar xhur, xorta hemm mstennija li fix-xhur li ġejjin din l-għafsa tkompli tirranka. Bil-maqlub f'Malta is-sentiment fost il-familji u aħjar mill-medja storika. L-istħarriġ tal-Kummissjoni jindika li ma tantx hawn biża' fost l-istat tal-impjiegi, mentri l-konsumaturi qed ibassru li fix-xhur li ġejjin se jkunu f'qagħda li jonfqu aktar milli qed jonfqu bħalissa. Dan hu rifless fis-sentiment fost il-ħwienet f'pajjiżna. Dan ukoll ferm aħjar mill-medja storika u jikkontrasta bil-kbir mal-pessimizmu fost il-ħwienet madwar l-Ewropa. Maġġoranza l-ħwienet Maltin irrappurtaw li żidu l-beħ fl-aħħar 3 xhur u jistennew li se jiġri l-istess fix-xhur li ġejjin. L-operaturi fis-settur tal-bini ukoll kellhom sentiment aħjar minn dak ta' xhur preċedenti. Dan anke fid-dawl li rrappurtaw li għandhom ordnijiet li biex jiggarantixxu aktar minn 4 xhur sħaħ ta' produzzjoni. Dwar dan irreaġixxa anke il-Prim Ministru Roberta Bela fuq il-midja soċjali fejn tenna li dan ix-xahar pajjiżna rreġistra l-aqwa sentiment ekonomiku mill-konsumaturi u n-negozji. Dr. Bela sostna li l-għażla progressiva tal-Gvern lejn il-familji u n-negozji mill-isfidi qed twassal għal dawn ir-riżultati.